Sas-sajf li għadda il-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna kienu naqsu drastikament. Saħansitra kien hemm numru ta' ġranet fejn pajjiżna ma reġistra ebda każ l-imwiet bil-pandemija kienu minimi. Illum il-ġurnata s-sitwazzjoni inbidlet totalment. Fl-aħħar ġimgħa pajjiżna reġistra aktar minn 900 każ ġdid ta' COVID-19 u meta tilfu ħajjithom bil-virus 18-il persuna. Fid-diskors tiegħu tal-Ħadd il-Prim Ministru Robert Abela ikkummenta dwar is-sitwazzjoni tal-coronavirus issa meta kkumparat ma' ftit tax-xhur ilu. Flok kif kien jgħidilna tbassir il-każijiet immultiplikaw minn ġurnata l-oħra f'pajjiżna żammejna l-affarijiet b'mod stabbli, s-sitwazzjoni b'mod stabbli u taħt kontroll. Filwaqt li Robert Abela kien irredikola l-esperti mediċi li tkellmu dwar it-tieni mewġa tal-pandemija waqt li kienet jindirizza l-partitarji laburisti issa saħaq li tbassir tal-esperti qed isir realtà. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. It-tbassir madwar id-dinja kollha qed jittrasforma ruħu f'realtà. Iżda minkejja li qal dan, Robert Abela saħaq li pajjiżna żamm is-sitwazzjoni taħt kontroll, qal li l-miżuri li ħallewna ngħixu l-ħajja b'normalità. Miżura li ippermettitilna nibqgħu ngħixu l-ħajja relattivament tista' tgħid b'normalità fil-ħajja ta' kuljum. Dan meta fl-aħħar xahar biss pajjiżna reġistra 3756 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li tilfu ħajjithom 80 persuna, 80 familja f'Malta u f'Għawdex li ma jistgħux jgħixu l-ħajja b'normalità. U minkejja li tul id-diskors tiegħu saħaq diversi drabi li pajjiżna qed jgħix f'normalità, fl-istess diskors Robert Abela saħaq li t-triq għan-normalità tibda f'Jannar. Fil-bidu ta' Jannar nibdew it-triq lura lejn in-normalità. Dan fil-waqt li ddikjara li fi ftit xhur kollox f'pajjiżna se jkun business as usual. F'Mejju business as usual. Wara pressjoni mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Prim Ministru għamel U-turn u qal li se jippubblika l-istrateġija dwar il-vaċċinazzjoni tal-COVID-19. Fl-aħħar tal-attività, il-Prim Ministru semma l-istidin tal-bars u l-każini iżda ma ppreżenta ebda proposti għal dawn in-negozji. Qal biss nagħmilhom kuraġġ filwaqt li rrepeta diversi drabi li hu kburi. F'diskors ta' kważi siegħa, Robert Abela ma lissen xejn dwar id-deċiżjoni tal-qorti li kkundannat ix-xhieda ta' Ian Borg bħala xhieda li ma titwemminx, lanqas ma tkellem dwar il-famuża wegħda tal-ġurnata leave illi issa il-ħaddiema mhux se jkunu qed jingħataw.